Airport Impressions, Brikkuni, Tribali u The Riffs. Huma l-bands li ser jieħdu sem f'The End of Summer Music Festival, kunċert uniku għal pajjiżna. Mhix xi ħaġa komuni li dawn il-bands li kollha għandhom l-istil partikolari tagħhom jingħaqdu flimkien sabiex jagħtu pjaċir lil folla li ser tmur bi ħġar sabiex issegwihom. One News kellem ma' Ira Losco, waħda mill-artisti li se tkun qed tagħti sema f'dan il-kunċert dwar l-album il-ġdid tagħha li se tkun qed tniedi f'Diċembru li ġej. L-album mhux kollu l-istess, però hemm ħafna varjetà, xorta hemm direzzjoni ċara, imma qed nieħu gost ħafna nirrekordja, naħseb hija waħda mid-drabi fejn qed inħoss li m'għandix parametri. Tkellimna wkoll mal-grupp Brikkuni li fi frar li għadda ħarġu t-tieni album tagħhom bl-isem ta' Trabok. Għandna dal-album li ħdemna fuq għal l-aħħar sena u nofs li aħna pjuttost gburin bih u nittamaw li ndoqqu iżjed biex nwasluh lill-pubbliku. Anke ġifieri ovvjament għandna pjanat li ndoqqu ammont sostanzjali ta' tracks mill-album preċedenti. Din is-sena kienet waħda eċċezzjonali għal grupp Tribali li anki ġew mistiedna f'diversi pajjiżi barra xtutna fosthom fl-Awstralja u l-Ġermanja. Il-weekend li ġej ħanitilgħu ndoqqu festival il-Ġermanja wkoll, ġejna mistednina għal festival partikolari, l-ewwel darba li ħammorru u ninsabu looking forward ħafna liha. Apparti għalhekk looking forward ukoll għal dal-festival partikolari. Fattur wieħed li ser ikun qed jagħti dimensjoni aktar speċjali lil dan il-kunċert huwa l-post fejn se jittella, hekk kif il-ground tal-Kulleġġ Santa Margherita huwa mdawwar bi-swar storiċi li żgur se joħolqu atmosfera unika. Il-kunċert huwa attività immirata għall-familja.